Inkontru. L-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. The Creepers, Blues Made in Malta, se jippreżentaw kunċert li se jiċċelebra dan il-ġeneru ta' mużika bis-sem ta' mużiċisti rinomati Maltin. Madama Butterfly telet għall-ewwel darba fuq il-palk ta' Teatru Aurora lura fis-sebgħinijiet. U issa se tkun il-qofol ta' ċelebrazzjonijiet li se jfakru il-160 sena ta' Soċjetà Filarmonika Leone. Kif din is-sena ir-reġjun tan-nofsinhar huwa ir-reġjun kulturali, se niċċelebraw il-lokalità tal-Marsa b'logħob tradizzjonali bħal boċċi u attivitajiet mingħajr ħlas għall-familja kollha. L-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta u l-Valletta Design Cluster ħadmu ma' artisti u membri minn komunitajiet differenti biex joħolqu l-installazzjoni City of Color fil-Belt Valletta fejn il-kuluri vivaċi tal-proġett jagħtu ħajja ġdida lill-kapitali tagħna.